Mill-ġimgħa d-dieħla aktar minn 900 familja u żgħażagħ se jibbenefikaw minn pakkett imsaħħaħ ta' skemi tal-akkomodazzjoni soċjali u affordabbli b'investiment ta' 6.5 miljun euro fis-sena. L-iskemi huma mirati biex jindirizzaw realtajiet ġodda fosthom separazzjonijiet u diffikultajiet biex persuna tixtri jew tikri proprjetà. Il-miżuri għandhom 3 għanijiet ewlenin li jżid lat ta' djar għall-akkomodazzjoni soċjali li tingħata għajnuna lil min ma jiflaħx jixtri jew jikri l-aktar wara xi separazzjoni u li jitwessaw l-opportunitajiet għal first time buyers. Fost it-tibdil li minħabbar l-iskema nikru biex nassistu li diġa qegħdin mal-1400 familja biex ikollhom saqaf fuq rashom. Permezz ta' żieda fl-investiment u reviżjoni fir-rati biex jirriflettu s-suq tal-kera, mistennija jżdiedu madwar 500 proprjetà oħra biex il-lista ta' stennija tkompli tonqos. Qegħdin nagħmlu li permezz tar-riċerka u l-istrateġija tagħna qegħdin nifhmu kif realtajiet tal-familji u tan-nies qed jinbidlu b'mod rapidu. U għalhekk permezz tek illum qegħdin inħabbru pakkett ta' miżuri li jiġbru fih danhom numru ta' tibdiliet biex jindirizzaw sfidi partikolari. Bħal pereżempju separazzjonijiet fetajiet ikbar. Bidliet sostanzjali wkoll fil-Housing Benefit Scheme li tgħin lil dawk li jikru mill-privat. Se tinħoloq kategorija ġdida għal persuni ta' 55 sena u aktar li huma separati. Dawn se jkunu jistgħu jirċievu sa massimu ta' 6,000 euro fis-sena, żieda ta' 1,800 euro fuq il-massimu preċedenti. Barra minn hekk il-limitu ta' dħul biex persuna tikkwalifika se titla' minn 21,900 euro għal 34,900 euro. L-istess prinċipju jidher fl-iskema tal-equity sharing fejn il-gvern jidħol fi sħab ma' xerrej biex jixtri proprjetà. L-iskema issa ġiet estiża għal żgħażagħ minn 25 sena l fuq u tinkludi wkoll persuni separati ta' aktar minn 40 sena. F'dawn il-każijiet il-valur massimu tal-proprjetà li tista' tiġtara permezz tal-iskema żied minn 250,000 euro għal 350,000 euro biex jirrifletti żieda fil-prezzijiet u sitwazzjonijiet li qed jaffaċċjaw dawn il-familji. Rajna li kellna sitwazzjonijiet fejn dawn il-familji li qegħdin jixtru d-dar matrimonjali tagħhom, il-valur ta' dik id-dar tkun żdiedet u allura x'għamilna? Zidna l-ammont massimu tal-valur tal-proprjetà minn 250,000 għal 350,000 għal dawk il-persuni li xi ħadd minnhom issepara. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Andy Ellul sostna li b'dan it-tiġdid il-Gvern qed joffri soluzzjonijiet ġodda għal sfidi ġodda. Ir-realtajiet mhumiex ta' kulħadd l-istess u allura dawn it-tliet skemi li ħabbarna llum waħda minnhom maqsuma fit-tnejn kollha jittargetjaw faxex ta' nies differenti. Allura dan il-pakkett ta' miżuri leħħaq investiment ta' 6 miljuni u nofs fis-sena li minnu ħajkunu qegħdin igawdu 900 familja huwa proprju ntiżalek biex f'pajjiżna fis-settur tal-akkomodazzjoni ħadd ma jitħalla jaqa' lura. Tem li dan jirrifletti l-impenn tal-Gvern biex jindirizza faxex differenti.